L-ħarġima ta' xar ta' novembru saret rinomata l-beħ u l-iskontijiet bitħejja wkoll għall-offerti ta' żmien il-miliet. Fistqarrija, il-Kamra tal-SMEs qalet li wara perjodu twil u diffiċli għal ħafna negozji minħabba l-COVID-19, in-negozji kellhom aspettattiva għal Black Friday. Din is-sena reġa' kien konfermat li ħafna persuni f'dan il-jum ifittxu il-gadgets u l-apparat elettroniku fejn anke jekk dawn in-negozji bidlu l-istrateġija biex jagħmlu l-offerti tagħhom disponibbli fuq meta itwal ta' żmien, in-nixxorta għadhom ifittxu l-ġurnata ta' Black Friday. Novembru juri li se jilħaq l-aspettattivi ta' dawn it-tip ta' negozji. Infatti uħut mis-sidin li tkellmu maċ-Chamber tal-SMEs qalu li xtaqgħu li kellhom aktar xogħol biex ibiegħu. Il-Kamra ta' Negozji Żgħar qalet ukoll li ħafna negozji qed jiffaċċjaw sfidi kbar inkluż minħabba l-Brexit fil-waqt li l-maltempi tal-ħamis ma intx li negozji biex idaħlu x-xogħol bitħejja għal dan il-jum Black Friday. Il-Chamber tal-SMEs spjegat kif uħut min-negozji jarfu li jsaħħu l-beħ tagħhom fuq il-pjattaformi online b'ħafna wkoll jtawlu il-perjodi tal-iskontijiet u l-offerti tagħhom. Skont l-ewwel indikazzjoni li toħroġ mill-beħ li sar fl-aħħar jiem, kollox jindika li Black Friday kien deċenti iżda anqas mill-beħ ta' qabel il-pandemija.